Snediet kampanja ta' għarfien dwar l-eżerċizzju fiżiku bl-isem Move to Improve li tħeġġeġ aktar persuni jġildu l-obeżità f'pajjiżna fejn jirriżulta li din tolqot ma' 70% tal-popolazzjoni kollha u twassal għal diversi mard kroniku. Għalkemm qed isiru ħafna inizjattivi biex wieħed iżomm aktar attiv, din il-kampanja tenfasizza biex ma jintilifx il-fokus fuq l-affarijiet l-aktar sempliċi bħala eżerċizzju. Il-Ministru għas-Saħħa ġewwa Etienne Bela fil-preżenza ta' persuni li l-eżerċizzju parti mill-iskeda tagħhom ta' kuljum tkellem dwar l-importanza ta' dan kollu fejn fost il-kundizzjonijiet l-eżerċizzju jgħin inaqqas hemm il-mart tal-qalb, tal-pulmun, mart relatat mal-puplesija, trombożi kif ukoll l-artrite, fost ħafna benefiċċji oħrajn. Huwa importanti li jkollna l-ġems u l-miżuri li jkollna servizzi ta' ġem b'xej għaż-żgħażagħ dik hija pass importanti ħafna. Però ejja ma ninsewx il-bażiku kif tkellimna qabel, kemm hu importanti li nieklu bnin, kemm hu importanti li eżerċizzju nagħmluh. Nevitaw kemm jista' jkun fejn nistgħu nirranġaw bla karozza, fejn nistgħu nirranġaw billi nimxu mixja. Nagħmluha. Id-direttriċi tad-Direttorat ta' Promozzjoni tas-Saħħa Prevenzjoni tal-Mard Dr. Paula Vassallo qalet li jafu kemm hu diffiċli ċerti nies jsibu ċans biex jagħmlu l-eżerċizzju. Għaldaqstant qed iniedu anki mappa li turi postijiet u l-opportunitajiet biex wieħed jagħmel diversi attivitajiet. Dawn il-mapep huma għan-nies ta' kull età u ta' kull level ta' attività fiżika. Kif ukoll aħna li rridu nagħmlu wkoll inġibu n-nies flimkien għax nafu wkoll li l-attività fiżika mhux biex tajba għas-saħħa fiżika u s-saħħa mentali kif qal ukoll il-Ministru, però hija importanti wkoll biex inġibu n-nies flimkien. Allura aħna rridu nagħmlu nħeġġu l-attività fiżika fil-poplu Malti u pass biex dejjem intejbu l-ħajja u l-kwalità ta' ħajja tagħna.